tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-paċi ma'kom. U tiena futijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misterja għaddisa. Nistqarla Alla li jista' kollox u bil-komputi, li nagħmlu ħafna bil-ksib, bil-kliem, bil-emin u bil-ħallel mirijiet. Tija tiegħi, l-akbar tija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Qadsa Marija li l-Verġni, lill-Anġlu l-Qaddisin kollha u lill-komputi biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħha. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaffrinna dubitna u jwassalna għal-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla inti konsagrajt lill-ibnek il-waħdini bl-Ispiritu Santu u għamiltu il-Messija u l-Mulej. Fil-ħina tiegħek għamel li aħna li għandna sem mill-konsagrazzjoni tiegħu inkunu xhieda tal-fidwa quddiem id-dinja. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħixu jsaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Eżajja. L-Ispirtu ta' Sidi l-Mulej fuqi, għax il-Mulej ikkonsagrani, biex inwassal il-bxarat tajba lil-fqajrin, bat nindewwi l-qalb miksura, biex inħabbar il-ħelsien lill-imjasrin u lil-ħabsin il-ftuħ tal-ħabs, biex inniedi s-sena tal-grazzja tal-Mulej u jum il-vendetta ta' Alla tagħna, biex infarraġ lill-imniktin, biex inferraħ lil dawk li jibku f'Sion, nagħtihom kuruna flok irmiet,
Żejt tal-ferħ flok l-ilbies tal-viestu, lana tal-foħrija flok ruħ mitluqa. Lilkom isejħulkom il-qassisin tal-mulej, għaddejja ta' Alla tagħna isemmukom. Jien bis-sewwa nħallasom u nagħmel magħhom patt tal-dejjem. Nisilhom ikun magħruf fost il-ġnus u wliedhom qalb il-popli. Kull min jarahom jarafhom li huma nisel imbirek mill-mulej. Il-kelma tal-mulej. It-tiba tal-mulej irrid dejjem nanni. Flimkien? It-tiba tal-mulej irrid dejjem nanni. Sibt lil David għadejti imqaddes tiegħi driktu, tkun idi dejjem miegħu, u nsaħħu qalbi driegħi. Flimkien? It-tiba tal-mulej irrid dejjem ikunu l-fedeltà u t-tiba tiegħi, bismi tissaħħaħ il-qawwa tiegħu, u jisejjaħ li int missieri u Alla tiegħi, fortizza u salvazzjoni tiegħi. Flimkien? It-tiba tal-mulej Qarim il-ktieb tal-Apokalissi ta' San Ġwan Apostlu. Grazzja lilkom muslim minn Ġesu Kristu, ix-xhud fidil, il-kbir fost il-mejtin, il-prinċep ta' slaten tad-dinja. Il-dak li ħabna u li ħalna minn dunubietna bis-saħħa ta' demmu u li għamilna saltna assisina l-Alla tiegħu u missieru. Lilu glorja u seta għal dejjem ta' dejjem. Amen. Arawh, ġej fi sħab u lajnin kollha jarawh u koll dawk li kienu nifduh. U razzezz kollha tal-art jibdew ħabtu fuq sidrhom minħabba fih. Iva, Amen. Jiena huwa l-Alfa u l-Omega, jgħid il-mulej Alla, li hu u li kien u li jagħti irid jiġi, dak li jista' kollox. Il-kelma tal-mulej. Nqumu bil-wieqfa. Gloria u tifħir, gloria u tifħir, gloria u tifħir lila Kristu. Flimkien? Gloria u tifħir, gloria u tifħir, gloria u tifħir lila Kristu. L-Ispirtu tal-mulej fuqi, batni nwassal il-bxara tajba lil-fqajrin. Flimkien? Gloria u tifħir, gloria u tifħir, gloria u tifħir lila Kristu.
Il-mulej ma'kom. Għalli mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien, Ġesu ġie f'Nażaret fejn kien tlabba. Daħal fis-sinagoga tagħhom kif kien imdorri jagħmel nhar ta' Sibt u qam biex jaqra. Tawh f'idejh il-ktieb ta' Iżajija l-profeta. Fetħu u sab fejn kien hemm miktub dan li ġej. L-Ispirtu tal-mulej fuqi għax hu ikkonsagrani. Bat ninħabbar il-ħelsien lill-imjasrin, inwassal il-bxara tajba lill-fqajrin u d-dawl mill-ġdid lill-lomja. Irrott il-ħelsien lill-maħqurin u nxandar is-sena tal-grazzja tal-mulej. Imbagħad reġa' għalaq il-ktieb, taħlura lil qaddej u qad bil-qiegħda. Għajnejn kulħadd fis-sinagoga kienu msamra fuqu u beda jgħidilhom din il-kitba seħħet illum, intom u tisimgħu. Il-kelma tal-mulej. Lilkom isejħulkom il-qassisin tal-mulej. Għaddejja tal-latana isemmukom. Dawn il-kliem mill-profezija ta' Iżajija nisemmuhom bħallum bit-talba li jseħħu fil-qalb u fil-ruħ ta' kull wieħed minna. Individwalment u bħala presbiterju madwar l-isqof li l-mulej ikun għażel għad-djoċeżi f'dak il-moment. Lilkom isejħulkom il-qassisin tal-mulej, għaddejja tal-latana. Ta' min nirriflettu fuq dawn iż-żewġ titli, qassisin u għaddejja. Aħna mażulin u msejħin biex inkunu għaddejja. Is-saċerdozju tagħna hija għażla preferenzjali tal-mulej. Mhijiex tieqa miftuħa għal sens ta' privileġġ, imma aħna ma nistgħux niċħdu il-ħarsa tal-mulej li ħarset bħarsa ta' ħniena lejn il-miżerja tagħna u għażlitna. Niftakru biss il-kummentarju tal-venerabbli Beda fuq is-sejħa ta' Mattew li hija tant għażiża l-Papa Franġisku. Miserando atque eligendo. Jażilni waqt li ħenna għalija.
Dik hija l-ħarsa tal-għażla. Mhijiex il-bażi tal-klerikaliżmu li tant ingaraw il-xulxin meta nkunu rrabjati għal xulxin. Imma l-għażla tal-ħniena ta' Alla li ħares lejn l-umanità u dejjem għandu bżonn għaddejja tiegħu u tal-poplu. Lilkom isejħulkom il-qassisin tal-mulej, għaddejja tal-latana isemmukom. Imma x'jagħmilna verament qassisin u għaddejja? Hija il-fatt li min jarana jarafna li aħna nisel imbirek mill-mulej. Hekk tajt il-profezija ta' Iżajja llum. Kull min jarahom jarafhom li huma nisel imbirek mill-mulej. U kif se jarfuna? Kif se nkunu aħna nisel imbirek mill-mulej? L-ewwel nett li naċċettaw li l-mulej u għalina Salvatur. Ħafna drabi nieqfu fuq il-fatt li aħna nipparteċipaw mill-konsagrazzjoni tal-mulej, nipparteċipaw mill-missjoni tiegħu ta' profeta, ta' qassis, ta' għaddej. It-talba tal-Knisja dalgħodu tfakkarna f'din ir-realtà li fl-istess ħin hija l-vokazzjoni partikolari ta' kull imammet imma b'mod partikolari tagħna s-saċerdoti. Aħna għandna sem mill-konsagrazzjoni tiegħu. Imma t-talba li tagħmel il-Knisja fuqna x'inhi? Li aħna nkunu xhieda tal-fidwa quddiem id-dinja. Aħna nkunu martri xhieda tal-fidwa quddiem id-dinja. Imma kif nixed għal-fidwa jekk jiena minix mifdi? Jekk minix qed ngħix il-fidwa lil mulej Alla bid-demm imqaddis tiegħu. U li xerred demmu għal-kotra għandu għaġġ biex jisalvani, għandu għaġġ biex jifdini. Tajd li diġà fdini, diġà ħallas għadnu bit-tiegħi, ekku. Imma qed nilqaħħa din il-fidwa fil-ħajja tiegħi. Din is-salvazzjoni tgħid li xi ħaġa lili. Kif nista' nkun xut tal-fidwa għall-bnedmin jekk m'għandix il-paċi u l-ferħ ta' min hu mifdi? Jekk min iħares lejja minflok qalb tom fil-paċi jiltaqa' ma' qalb mimlija mrar, rabja, frustrazzjoni, tiq il-ħalb. Min jiltaqa' magħna? Qed jiltaqa' ma' xjut tal-fidwa li għalkemm konxu mid-dnub tiegħu, mid-djufija tiegħu u kontinwament midjun mal-ħnina t'Alla, jom fil-paċi tal-midneb maħfur. Meta staqsew il-Papa Franġisku, int min int? Ma tomx il-lista tad-degrees u wis inqas tal-onorifiċenzi. Għalilhom jiena midneb
maħfur. Min jiltaqa' magħna ħafna drabi jara l-midneb għax ma nistgħux neħbew wara subajna. Imma jew nagħtu ċans ukoll il-poplu tagħna waqt li jara l-midneb jara wkoll is-sinjali tal-maħfra. U għalhekk ħafna drabi it-tentazzjoni tagħna irridu nirbħuha dik li naħsbu li l-konsagrazzjoni tagħna u l-missjoni tagħna hija ad extra. Għax aħna għaddejja biex inwasslu xi ħaġa lil xi ħadd. Imma din il-xi ħaġa il-fidwa ta' Ġesu lilna missitna l-ilma tal-mamudija li ħasilna fir-ruħ ġewwinija tagħna. X'effett għandu fil-ħajja tagħna ta' kuljum? Jew bħal papri aħna li l-ilma jiżloq anke l-ilma tal-mamudija jiżloq minna ħelu kemm jista' jkun malajr. L-ispirtu tal-mulej fuqi għax il-mulej konsagrani biex inwassal il-bxara tajba lil-fqajrin. Aħna għandna bżonn, imma bżonn radikali li nħossuna fqajrin quddiem Alla. Aħna għandna bżonn li jkollna bżonn radikali ta' Alla. It-talba li aħna nirrepetu mit-talim ta' San Ġorġ Preka tot l-ewwel nett għalija u għalik hija fis-saċerdozju. Sinjur Alla, jiena għandi bżonnok. Aħna tinħossuh dan il-bżonn radikali ta' Alla. Qegħdin infittuċuh fit-talb. Jew it-talb sar appendiċi jekk ikolli ħin u meta jkolli ħin. Donnu sar lussu fil-ħajja tagħna. Mentri huwa il-qalb tal-missjoni tagħna. Għaliex jiena nitlob qiegħed nammetti eżistenzjalment bruħi u ġismi li lill-Alla għandi bżonnu. Għandi bżonnu għaliex u li batni indewwi l-qalb miksura. Għandi bżonnu biex idewwi lil-qalbi miksura. Kemm ħaġa sabiħa li jiena lil Ġesu narfu bħala dak li jdewwili l-qalb miksura tiegħi. U bekk b'umiltà kbira jiena li jiena midneb u miġruħ inkun nista' naħfer id-dnub tal-poplu u ndewwi il-ġerħat kifra tiegħu. Imma l-mulej rrid jibda minni u jiena rrid inħallih jibda minni. Inħallih idewwili l-qalb miksura tiegħi. Iħallini jeħlisni mill-jasar tal-vizzji tiegħi, tal-ambizzjonijiet frivoli u firħa tiegħi, tal-pretenzjonijiet tiegħi, tal-karririzmu velenu pjaga fil-kleru kullimkien. Il-mulej irid jorħroġni mill-ħabs ta' idea magħluqa tal-Knisja, mill-ħabs ta' riġidità fejn uża d-dottrina tal-Knisja biex inwaddab il-ġebel u mhux biex infarraġ il-proxmu. Il-mulej ridna fidili u lejali għaxu ix-xut fidil. Ekk jiġi preżentat lilna qudiemna mill-ktieb tal-Apokalissi llum. Ix-xut fidil, il-martri fidil.
u jeżiġi minna ibda mill-isqof fedeltà għal-kelma tiegħu u għat-talim tal-Knisja. F'kull mument li żjed fil-mumenti diffiċli jeżiġi minna din il-ħaġa. Imma jitlob li qudiem il-poplu tagħna aħna nkunu nies li nwasslu bxara tajba. Mhux kull meta jarawna jieħdu qata ġejju ħajjiftaħ ħalqu. Mhux qed ngħid li aħna ma nkunu sinjal li jmeruna. Fost it-titli kollha ta' Ġesu, forsi dan huwa l-iżjed wieħed attwali. Sinjal li jmeruh. Dan huwa d-destin tagħna, għax id-destin tagħna huwa d-destin ta' Ġesu fid-dinja illum. Imma aħna għandna bżonn il-fidwa. Daqskemm għandu bżonn il-fidwa il-poplu għażiż li aħna għaddej tiegħu. Sibt lil David fisser il-maħbub tal-mulej. Sibt lil David għaddej tiegħi. Biż-żejt imqaddes tiegħi dliktu. Tkun idi dejjem miegħu u nsaħħu wkoll bidriħaj. Din il-weda li l-mulej jagħmel lil kull wieħed minna llum. Aħna maħbubin mill-mulej. Aħna għaddejja tiegħu. Aħna midluka biż-żejt imqaddes. Il-mulej qiegħed iwedna ħarsien, protezzjoni u gwida. Miegħu jkunu l-fedeltà u t-tjieba tiegħi. Bismi tissaħħaħ il-qawwa tiegħu. Il-fedeltà, it-tjieba u l-qawwa tal-mulej jidhru fina f'kelma waħda, f'realtà waħda li hija l-ħniena. Jekk trid tifhem kemm hu fidil miegħek il-mulej, kemm hu tajjeb miegħek il-mulej, kemm hu qawwi miegħek il-mulej, ftakar kemm il-darba iħenna lik. U jsejjaħli, inti missieri u Alla tiegħi, fortizza u salvazzjoni tiegħi. Dawn il-kliem tas-Salm 88 li l-Knisja tażel għal din il-liturġija llum iridu jkunu talba tagħna fondamentali. Inħarsu lejn il-mulej u b'qalb imġedda ngħidulu inti missieri kif għallimna Ġesu fit-talba tiegħu. Alla tiegħi. Se nwarrab l-Alla tfolozz għax int Alla tiegħi. Mhux se nipprova nistken fil-ftaħir fieraħ tal-bnedmin, fil-likes fuq Facebook. Għax il-ħarsin tiegħi huwa int il-fortizza tiegħi. U jiena bniedem dajjef u midneb, għandi bżonnok bħala s-salvatur tiegħi. Inti is-salvazzjoni tiegħi. Dilkom isejħulkom il-qassisin tal-mulej. Għaddejja tal-Alla tagħna isemmukom. Kull min jarhom jarafhom li huma nisel imbierek mill-mulej.
u li jeżista kull sena bħallum issir it-tifkira ta' dak il-jum meta l-mulej Ġesu ta' sehem mis-saċerdozju tiegħu lill-apostli u lilna. Aħna niċċelebraw din it-tifkira tridu intom iġġeddu quddiem l-isqof tagħkom u quddiem il-poplu qaddis ta' Alla il-wedijiet li darba għamiltu. Tridu intom tintrabtu aktar mal-mulej Ġesu billi tiċħdu lilkom infuskom u twettqu dawk il-wedijiet li intom imqanqlin mill-imħabba ta' Kristu għamiltu b'ferħ kbir meta aċċettajtu l-uffiċċji qaddisa tagħkom fil-Knisja tiegħu dakinhar tal-ordinazzjoni saċerdotali tagħkom. Tridu intom tkunu amministraturi fidili tal-misteri ta' Alla fl-Ewkaristija mqazza u li bil-fedeltà kollha fid-dawl ta' Kristu ir-ras u r-raj taqdu dmir qaddis li tgħallmu imqanqlin mhux mir-reba għal ġid iżda biss mill-ħeġġa għall-irwieħ. U intom uliedi l-eżies itolbu għall-presbiteri tagħkom biex il-mulej xerret fuqhom bil-kotra il-ġid tiegħu ħalli huma bħala ministri fidili ta' Kristu il-qassis il-kbir tagħna iwaslukom għandu li unajn tas-salvazzjoni. Kristu ismana, Kristu il-qattalb tagħna. Ngħidu flimkien, Kristu ismana, Kristu il-qattalb tagħna. U jtolbu għalija wkoll biex inkun fidil fil-qadi ta' dmir apostoliku avdat lili fiċ-ċokon tiegħi. U nsir fostkom ġbija ħajja u dejjem iżjed perfetta ta' Kristu li hu l-qassis, ir-raj tajjeb, li mgħallem u l-qaddej ta' kulħadd. Flimkien, Kristu ismana, Kristu ilqa it-talb tagħna. Il-mulej ħarisna l-koll fl-imħabba tiegħu. U jalla jwassalna l-koll kemm aħna rajja u merħla fil-ħajja ta' dejjem. Flimkien. O Redemptor sum carne, temet confidentium. Arbor fetal maluce, hoc sacrandum protulit, fertoc prona presens turba, salvatoris seculi. Flimkien. O Redemptor sum carne, temet confidentium. Consecrare tu dignare
Rex perennis patria, o colivum signum vivum, iura contra demonum. Flimkin. O Redemptor sume carne, tenet coginem ut novetur sexus omnis, unctione chrismatis, ut salanet ursa ciata, dignitatis gloria. Missier nippreżentalek iż-żejt tal-morda. U Alla missier ta' kull faraġġ, intrit li permezz ta' ibnek il-morda jitfejqu mill-mart tagħhom. Fit-tiba tiegħek għati widen għat-talb tal-fidi. Ibat mis-sema lid-difensur, l-ispirtu għaddis tiegħek fuq dan iż-żejt li inti oġbok tnislu mis-siġar għas-saħħa tal-bniedem. Xerret fuqu il-barka għaddisa tiegħek. Biex daw kollha li jindilku bih ikollhom il-ħarsien fil-ġisem u fir-ruħ u jeħilsu minn kull tbatija, minn kull nuqqas ta' saħħa u minn kull mart. Jitbirek minnek għalina mulej dan iż-żejt għaddis tiegħek. Fisem Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Missier nippreżentalek iż-żejt tal-katekumeni. U Alla qawwi u ħarsin tal-poplu tiegħek, birek dan iż-żejt li ħlaqt bħala sinjal ta' qawwa u saħħaħ il-katekumeni li jindilku bih. Għatihom l-erf u l-qawwa tiegħek biex jifhmu aħjar l-Evanġelju ta' Kristu. Qawwilhom qalbhom għad-birijiet tal-ħajja nisranija u għamilhom ulied adottivi xierqa tiegħek biex jieħdu twelid ġdid fil-Knisja tiegħek u jgħixu ħienja fiha. Bi Kristu Sidna.
għalek iż-żejt tal-grisma. Ħuti eżis nitolbu lill-Alla l-Missier li jista' kollox biex ibirek u jqaddes din il-griżma u biex dawk li jindilku biha minn barra iħossu l-ġid tagħha minn ġewwa u tkun tistħoqilhom il-fidwa mingħand Alla. U Alla li għamiltinna s-sagramenti u tajtna l-ħajja. Aħna nroddulek ħajra tjiba tiegħek li ma bħala. Għax inti fil-patt il-qadim rid li ż-żejt ikun jaħbi fih innifsu il-misteru ta' tqaddis. U fil-milja ta' żminijiet oġbok turina b'mod tal-aġeb it-tifsira sħiħa tiegħu f'ibnek il-Għażiż Ġesu Kristu Sidna. Amen. U wara li salva lil bniedem bil-misteru tal-għajt, mela l-Knisja tiegħek bl-Ispirtu Santu. U baġeb kbir għannija buffiċċji qaddisa biex biha jitwassal sal-aħħar l-emil tas-salvazzjoni fid-dinja. Minn dak iż-żmien bil-misteru qaddis tal-Griżma inti tqassam il-għana tal-grazzi tiegħek lill-bnedmin. Ek li wliedek imwilda mill-ġdid bil-ħasil tal-Magħmudija jitwettqu b'konsagrazzjoni mill-Ispirtu Santu u jieħdu sem mill-offiċċju tiegħu ta' profeta, assis u sultan. Nitolbuk għalhekk mulej biex bil-qawwa tal-grazzja tiegħek din it-taħlita ta' fwejjaħ u żjud issirilna sagrament tal-barka tiegħek. Xerred bil-kotra id-doni tal-Ispirtu Santu fuq ħutna li jindilku b'din il-griżma. Żejjen bid-dija tal-Qdusija kull post u kull ħaġa li jieħdu fuqhom il-marka b'dan iż-żejt qaddis. Imma fuq kollox, bil-misteru ta' dan iż-żejt, ibqa' kabbar il-Knisja tiegħek sa ma tilħaq dik il-milja sħiħa meta inti fid-dija tad-dawl tiegħek ta' dejjem issir kollox għal kulħadd ma' Kristu fl-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem.
lotamente sacro fonte, affogantur crimina, uncta fronte sacro sancta, influunt charismata. Flimkien. O redemptor sum temet continensi. L-aħweżi saħna u rroddu ħajli l-Alla għal grazzi li jatina biż-żejt li għadna kemm berikna u nifirħu wkoll bid-don tas-saċerdozju ministerjali li oġbu jagħti lill-Knisja. Ejjew b'fiduċja ta' wlied inresqu qudiemu it-talb tagħna biex il-poplu ta' Alla jsib kull għajnuna meħtieġa fit-triq tal-perfezzjoni fuq din l-art. Għal-Knisja kollha mxewda mad-dinja biex tkun sinjal ta' mħabba u ta' tama l-bnedmin kollha, l-iktar fost dawk li jbagħtu fir-ruħ u fil-ġisem. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal-Papa Franġisku, għall-Isqof tagħna Charles u għall-isqifijiet kollha biex bil-erf li ġej minn Alla, bil-kelma u bl-eżempju ikunu xhieda ta' Kristu li ġie biex jaqdi bl-imħabba. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għas-saċerdoti kollha, dioċeżani u reliġjużi biex imqanqlin mill-imħabba kbira ta' Alla u mill-grazzja tiegħu li rċevew fl-ordinazzjoni tagħhom ikunu għal kulħadd aħbar tajba ta' mħabba, ħniena, tama u koraġġ. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal-mexxejja tal-ġnus kollha tad-dinja biex iħallu lill-Ispirtu ta' Alla jdawwalhom u jmexxihom fit-tmexxija tal-popli avdati fir-responsabilità tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal dawk li Alla qed isejjaħ biex jimxu warajh u jagħtu ħajjithom lilu fil-poplu tiegħu fis-saċerdozju biex iwieġbu b'ġenerożità u b'entużjażmu għas-sejħat tiegħu f'kull ħin ta' ħajjithom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għalina l-koll biex iktar matul dawn il-jiem qaddisa nilqgħu il-grazzi li Alla jagħtina bis-sagramenti tiegħu minn idejn il-Knisja b'qalb miftuħa u b'ratt ta' ħajr. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. O Alla għajn tal-ferħ tal-għena u tal-qdusija tagħna, ilqa' dawn it-talbiet li qed nagħmlulek bibnek Ġesu, il-qassis il-kbir tal-patt il-ġdid, midluk minnek bl-Ispirtu Santu u li miegħek jgħixu jsaltan għal dejjem ta' dejjem.
Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Nitolbuk mulej biex is-sagrifiċċju li sejrin nofrulek inaddafna bil-qawwa tiegħu mid-dnubiet tagħna tal-imoddi, iwettaqna fil-ħajja tal-grazzja u jmexxina l-qudiem fit-triq tas-salvazzjoni bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inrodulek ħaj. Int ikkonsagrajt lil-libnek il-waħdini bl-Ispirtu Santu u għamiltu l-qassis il-kbir tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. U biħsieb li ma bħalu oġbok tordna li s-saċerdozju waħdini tiegħu jibqa' dejjem fil-Knisja. Għax hu mhux biss iżejjen b'saċerdozju regali lil poplu miksub minnu, iżda wkoll fl-imħabba tiegħu għalina bħala ħutu jażel lil xi wħud u bit-tqejjid tal-idejn iseħħibhom miegħu fil-ministeru qaddis tiegħu. Huma f'ismu iġeddu s-sagrifiċċju tal-fidwa tal-bniedem fl-ikla tal-għajt li jħejju għal uliedek. Imexxu bl-imħabba lill-poplu qaddis tiegħek u jqawwuh bis-sagramenti. Huma jiddedikaw ħajjithom għalik u għas-salvazzjoni ta' ħuthom. Iħabirku ħajsiru ġbija ta' Kristu u b'qalb sħiħa jatuk dejjem xhieda tal-fidi u l-imħabba tagħhom. Għalhekk mulej aħna wkoll mal-anġli u l-qaddissin kollha tiegħek infaħruk ferħ kbir u nkantawlek. Qaddis tassew int mulej u jistħoqlok it-tifħir tal-ħolqien kollu, għax bibnek Ġesu Kristu Sidna u bil-qawwa tal-Ispirtu Santu, inti tagħti l-ħajja, kollox tqaddes u tibqa' dejjem tiġbor għalik poplu biex minn tluħ ix-xems sanżula issirlek offerta safja.
Għalhekk mulej ġejna quddiemek b'dawn l-offerti biex ikunu konsagrati lilek. Miċ-ċokontana nitolbuk għaddisom bl-Ispirtu tiegħek biex isiru il-ġisem u d-dem ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li bi kmandament tiegħu qegħdin niċċelebraw dan il-misteru. Għaxu fil-lejli fiħinata għalina, ħal ħobs, radlek il-ħajr, birek, qasam, tali disċipli tiegħu u qal, ħudu u kullu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalik. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi, radlek il-ħajr, birek, tali disċipli tiegħu u qal, ħudu u ixorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħek. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk mulej aħna u namlu dan tifkira tal-passjoni li bija ibnek fdina u tal-qawmin u tluħ glorjus tiegħu fis-sema. Aħna li qegħdin nistennew u nittamaw it-tieni miġja tiegħu, rat il-ħaj nofrulek dan is-sagrifiċċju ħaj u qaddis. Ħares nitolbuk lejn l-offerta tal-Knisja tiegħek. Ara fiha l-vittma li bis-sagrifiċċju tagħha rid terġa' tħabbibna miegħek. Għamel li aħna li se nissaħħu bil-ġisem u d-dem ta' ibnek, nimtlew bl-Ispirtu qaddis tiegħu u nkunu ġisem wieħed u ruħ waħda fi Kristu. Egli faccia di noi un sacrificio predenne a te gradito, perché possiamo ottenere il regno promesso insieme con i tuoi eletti, con la Beata Maria, Vergine e Madre di Dio, con i tuoi santi apostoli, gloriosi martiri e tutti i santi nostri intercessori presso di te. Għamel li tolbuk mulej li din il-vittma li terċa tħabbibna miegħek tkun taslim u salvazzjoni għal-dinja kollha. Wettaq fil-fidi u fl-imħabba l-Knisja tiegħek. Tul il-mixja tagħha fid-dinja, il-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Charles, l-Isqof Joseph li qiegħed jgħinu, l-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek u l-poplu kollu li inti ksibt għalik. Il-qabittiba it-talb u x-xewqat ta' din il-familja li inti ritta tinġabar madwarek. Qader missier ħanin li l-ulidek kollha kull fejn jinsabu u għadhom miegħek il-koll. Ħed għal-ħutna mejtin u għal dawk kollha li ħallew din id-dinja fis-sewwa tiegħek. Daħħalhom fis-saltna tiegħek fejn it-tamaw li aħna wkoll qed naslu biex il-koll flimkien nitax u għal dejjem bis-seb tiegħek bi Kristu Sidna li bih intfawwar id-dinja b'kull ġid. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu
kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawit jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minhu ħati għalik. La ddaħalniex fit-titrib iżda eħlisna mid-denni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull denni. Għatina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għadt lill-apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-għaqda li jint trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Danu l-ħaruf ta' Alla, danu li neħi dnubiet tad-dinja. Ħenin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
nitolbu. Fiċ-ċokontana nitolbuk o Alla li tista' kollox biex aħna li ġeddidna bis-sagramenti tiegħek. Jistħoq inna nsiru il-fwieħa ta' Kristu li għajxu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Bħal kull sena bi gratitudni kbira infakru anniversarji importanti għodu ftit bil-qeda. Jina bil-qeda u bil-wifqa xorta kif tafu. Infakru anniversarji importanti ta' uħut minn ħuna. Jina sanajt l-ismijiet kollha, mbagħad nagħmluhom ċabċipa enormi fl-aħħar. U m'hemmx għalfejn ngħidu itlob għalina wara kull isem, imma hija litanija ta' qaddisin vera, ta' vera kif jgħidu żgħażagħ. Dis-sena għalaq 70 sena saċerdot Monsignor Franz Xkembri. Għalqu 60 sena mhux ħajjin għax jiena se nagħlaq 60 sena, ma daw 60 sena saċerdoti. Jivi sarru saċerdoti meta twilit jien. Meta sar saċerdot Franz Xkembri ma kienu xadhom iltaqgħu missieri. Imma daw saru saċerdoti meta twilit jien huma Patri Luis Asa, Ġiżwita, Dun Nicole de Bono Montebello, Don Franz Mifsud, Don Franz Perici, Monsignor Arthur Said Pulicino u Monsignor Archimandrita George Mifsud Montanaro. Dawn is-saċerdoti li ġejjin għalqu 50 sena saċerdoti ġew ordnati fl-1969. Dun Edwin Aġus, MSSP, Patri Mark Attard, Karmelitan, Monsignor Paul Camilleri, Don Renzo Cilia, Patri Carmel Delia, Ġiżwita, Monsignor Giuseppe Farrugia minn Ħazzabbar, Patri Richard Falzon, Karmelitan, Don Joseph Forte, Salesian, Monsignor Lino Grek, Monsignor George Kears, li jinsab il-Bolivia, Monsignor Paolo Raggio, Patri Michael Zammit Manġon, Ġiżwita li jinsab il-Libanu, u Monsignor Victor Zammit Mekien, ir-rettur ta' dan il-konkatedral. Din is-sena għalqu 25 sena saċerdoti ġew ordnati fl-1994 dawn is-saċerdoti. Dun Jesmond Apap, Salesian, Dun Stefan Bonanno, Dun Joseph Bohaġar, Dun Emanuel Camilleri, Dun David Gauci u Dun Mario Mifsud. Ma nistax nifhem għaliex ma semmejniex lil Monsignor Cremona. Monsignor Cremona għala 50 sena saċerdot kif ukoll Patri George Frendo. Daw peress li sfijiet insejna li xi darba saru saċerdoti, imma eccellenza, ħana nawguraw il-koko. Ekku, ċabċipa totta l-kulħadd. Xtaqt nagħmel avviż ċkejken dwar it-tqassim taż-żejt. L-ewwel nett hawnhekk Monsignor Arċisqof se jippreżenta ż-żejt lill-kappillani, jiġifieri l-kappillani jitilgħu hawnhekk biex wara xulxin biex jirċievu ż-żejt is-set ta' 3 fliexken minn għand Monsignor Arċisqof. L-oħrajn jistgħu jieħduhom ir-reception minn fejn jidħlu t-turisti quddiem il-qorti minn hawnhekk jiġifieri fuq il-lemin tiegħi. Xtaqt ngħid xi ħaġa oħra wkoll. Dawk li m'għandhomx bżonn iż-żejt tal-katekumeni u tal-griżma jekk jogħġobhom ma joħdux is-set sħiħ imma jieħdu tal-morda biss. U nixtieqkom tgħinuna wkoll biex inkunu nafu naqra anke min qed jieħu kemm qed jittieħed żejt, qed tittieħed lista taż-żejt li jittieħed biex inkunu nistgħu anke s-sena d-dieħla ma jkollniex ħela ta' żejt avolja żejt Monsignor Arċisqof li jifdal jaddih l-arċiprit tal-parroċċa tal-Mellieħa biex jinħara quddiem iġbija tal-Madonna hemmhekk. Grazzi ħafna.
Ina qabel intemmu nixtieqkom ħafna imma ħafna biex nitolbu għal vokazzjonijiet. Meta ngħid nitolbu għal vokazzjonijiet illum drajt nitlob għal 3 kategoriji ta' vokazzjonijiet. Għas-saċerdozju, għal ħajja reliġjuża u għaż-żwieġ nisrani. Dawn huma vokazzjonijiet li jibnu il-komunità. Jekk irridu nagħtu futur lill-Knisja, irridu nitolbu għal vokazzjonijiet li kull wieħed waħda minna jilqa' s-sejħa ta' Alla biex fir-rwol tiegħu u fis-sejħa partikolari tiegħu jixed l-imħabba ta' Alla lill-komunità u jibni il-komunità. Ma llum b'mod partikolari nitolbu għal vokazzjonijiet tas-saċerdozzi. Jekk jarawna bil-geddum mhux se jitħajru għax jgħidu jinsen qatta ħajti bil-geddum bħal dak, m'hemmx għalfejn laqqas nagħmlu id-bissima ta' parsi. In-nies intelligenti biżżejjed biex jifhmu il-qalb tagħna fejn qiegħda tistrieħ. Il-mulej magħkom. Imbaxxu rasna l-barka ta' Alla. Ikun imbirek isem il-mulej. L-għajnuna tagħna f'isem il-mulej. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Ite